U-turn oħra mill-gvern ta' Robert Abela. L-ewwel qalu li l-arms mhux veret jisirqu lin-nies bis-sistema tal-kontijiet, mbagħad ammettew li hemm is-serq imma mhux seagħtu refund u issa spiċċaw jerġgħu ipinġu stampa ta' parsi mhux qiegħed isir is-serq. Dan ħareġ b'mod ċar minn intervista li għamilna mal-Ministru Michael Falzon illi b'mod inkredibbli stqal li m'hemm serq meta kien il-gvern stess li ammetta dan fid-diskors tal-budget il-ġimgħa li għaddiet. Għaliex mhux se tagħtu l-flus lura li nsterqu mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma? Fil-budget din ma kienx hemm referenza dwarha. L-għalet nasib li ma nistarqu ux flus ta' dawlu l-ilma. Il-budget li tressaq fil-11 ta' Ottubru kien l-ewwel okkażjoni li fija l-amministrazzjoni ta' Robert Abela għamettit is-serq sfaċċat fil-mod kif qed jinħadmu l-kontijiet tal-arms meta saqsejna lill-Ministru tal-Familja u l-Ġustizzja Soċjali dwar jekk jaħsibx li qed issir ġustizzja mal-persuni li nsterqu. Il-Ministru wieġeb dan il-mod. Taħseb però li tisir ġustizzja ma' dawk li nsterqulhom il-flus fil-kontijiet ta' dawl l-ilma? Għarajt issir ħafna ġustizzja soċjali. Din l-attitudni tal-gvern tikkontrasta bil-qawwi ma' dak li qiegħed iwiegħed il-Partit Nazzjonista fejn gvern ġdid Nazzjonista se jkun qed jirrifondi lura lill-poplu il-miljuni nistarqu mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma serq li kien konfermat anke minn rapport tal-Awditur Ġenerali. Intant meta provajna insaqsu dwar jekk jaħsibx li ż-żieda ta' euro u 75 ċentesmu kienx biżejjed għall-għoli tal-ħajja, il-Ministru ħarab milli wieġeb. Ħar domanda dwar l-għoli tal-ħajja. Rajna zjeda ta' euro 75 ċentesmu. Taħseb li huwa biżejjed dik iż-żieda? L-aħħar domanda. James Aaron Ellul, Net News.